Dan li ħarġi timnieda kampanja ta' informazzjoni favur l-użu effiċenti tal-enerġija fis-settur privat. Il-kampanja bit-tema Be Efficient Save Energy se toffri pariri sewja lill-oqsma differenti tan-negozji dwar kif jistgħu jifrankaw l-enerġija fl-operat ta' kuljum tagħhom. Fistqarrija tal-Ministeru għall-Intrapriża intqal li din il-kampanja nibtet mix-xewqa ta' 9 organizzazzjonijiet li rappreżentaw is-setturi ekonomiċi f'Malta li juraw l-interess tagħhom biex ikunu parteċipi fil-ħidma tal-Gvern dwar l-konsum aktar aqli tal-enerġija. Permezz ta' din il-kampanja li se tkun mifruxa fuq medda ta' xhur, l-aqdiet ta' negozju professjonisti se jaqsmu mal-membri tagħhom suġġerimenti dwar kif jistgħu jifrankaw l-enerġija b'metodi differenti u skont is-settur li operaw fih. Ġi spjegat ukoll kif bi ftit bidliet u b'investiment ambjentali jwasslu għal tnaqqis kbir fl-ispejjeż tal-enerġija u fil-carbon footprint tagħhom. Il-kampanja se tkun qed tħeġġeġ lin-negozji jingħaqdu f'din il-bidla favur operat aktar modern u sostenibbli li fl-aħħar mill-aħħar se jwassal għall-futur aktar sostenibbli fl-użu tal-enerġija. L-ewwel ħaġa din il-kampanja ġiet kreata ħabba li ovvjament bħalissa għaddejjin minn żmien diffiċli ħafna, ġifieri l-Ewropa flimkien mad-dinja għaddejjin minn żmien ta' kriżi kbira fl-enerġija, il-gwerra tal-Ukrajina u ovvjament rajna li aħna bħala Malta maħniex qegħdin insajlo ma qegħdin parti minn stratosfera ovvjament tal-Unjoni Ewropea. Aħna membru stat ma jfissirx li għaliex ġibna derogi fuq ċertu affarijiet jiġifieri ma nkunux ukoll konxji tal-enerġija li qed nużaw. Allura li għamilna bħala Ministeru rajna li we reach out inkellmu stakeholders varji li aħna jkollna diskussjonijiet magħhom on a day-to-day basis u rajna kif nistgħu nġibuhom kollha flimkien fil-fatt għandna 9 organizzazzjonijiet non-governmental u li rajna huwa li dawn they pull up their sleeves and they input their resources as well biex aħna nkunu nistgħu noħorġu b'kampanja li effettiva, mhux just kampanja qed hemmhekk biex nkunu ħriġna kampanja. Jiġifieri wara li ddiskutejna da kollu rajna li forsi nies tekniċi tagħhom flimkien ma nies tekniċi mingħata l-Ministeru tagħna u l-Energy and Water Agency nittargetjaw setturi differenti, għax ma xtaqniex li tkun kampanja li tkun ġenerika, imma kampanja li tkun focused għas settur partikolari li nixtiequ ovvjament li naraw bidla fih. F'din il-kampanja ta' tarif, fost 9 organizzazzjonijiet li qed jieħdu sehem, insibu wkoll il-Malta Developers Association li huma wkoll se jagħtu semhom biex il-konsum tal-enerġija jsir b'mod iktar aqli. Għaliex ħassejtu l-bżonn li l-MDA tkun parti minn din il-kampanja? Wara li identifikajna nies li ovvjament kienu contact points tagħna, wieħed mis-settur li xtaqna li nittargetjaw kien l-MDA. Dan għaliex ovvjament nafu li s-settur tal-kostruzzjoni u wieħed mill-iktar setturi importanti għall-ekonomija tagħna, imma mhux neċessarjament dejjem huwa l-iktar settur li huwa effiċjenti fl-enerġija. Allura xtaqna huwa li naraw kif nistgħu niggwidaw in-nies f'dan is-settur biex forsi ħarsu lejn miżuri li huma aktar energy efficient biex l-ewwel ħaġa nimpruvjaw jiġi impruvjat l-operat tagħhom u anka ultimately jkun assessjat u mtejjeb il-kwalità tal-ħajja tan-nies ovvjament ġolbin li huma jkunu qegħdin jibnu. Wara li bdejna niddiskutu ħriġna punti varji, ġifieri ħriġna b'iktar minn 15-il punt f'dan is-settur biss. Pereżempju punti prattiċi, ġifieri rajna noħorġu short, medium u long term measures. Ġifieri fl-ewwel fażi
ta' din il-kampanja ħankunu qed noħorġu short to medium term measures li jistgħu jiġu adottati. Importanti li ngħidu li dawn it-tip ta' miżuri ma jistgħux jiġu adottati biss at a later stage waqt ir-retrofitting, imma jekk nistgħu nadottaw daw il-miżuri anke at design stage, ġifri lill-perit b'mod prattiku ikun qed jitkellem mad-developer u mal-investitur biex dawn it-tip ta' miżuri ikunu qed jiġu adottati at the design phase, il-likelihood hija li at a later stage ovvjament ma tkunx tittamel retrofit li ġeneralment jiġi kiswa aktar milli kieku inti tkun ħsibt għalih fil-bidu tal-fażi ta' inti meta tkun qed tibni il-binja tiegħek u tagħmel id-development tiegħek. Bħala assoċjazzjoni flimkien mal-Ministeru għall-Ambjent u l-Ministru Mirjam Dalli, il-ġimgħa l-oħra llonċajna inizjattiva fejn biex in-negozjanti u l-businesses in ġenerali jifrankaw l-enerġija. Enerġija li bħalissa qiegħda tiġi mejjuna mill-gvern lill-familji Maltin u lin-negozji hija għajnuna importanti ħafna għas sempliċi raġuni li kieku ma kienx hawn din l-għajnuna l-ekonomija dis-sena fl-2023 kienet bagħti ħafna. Aħna fl-istess ħin nemmnu iżda li l-għajnuna hija tajba imma qiegħdu nibżgħu għall-enerġija. Aħna qegħdin inħeġġu lill-membri tagħna biex kemm jista' jkun iduru madwar in-negozji tagħhom u jaraw fejn jistgħu jifrankaw enerġija ħela ta' enerġija bla bżonn. Din hija kampanja pożittiva ħafna bejn diversi korpi kostituiti flimkien mal-gvern, hija kampanja tajba li qed tħeġġeġ l-operaturi kif inaqsu l-użu tal-enerġija tagħhom. Huwa importanti li kulħadd isegwi dawn it-tips li qegħdin jagħtaw biex kulħadd jista' jifranka aktar fejn tidħol l-użu tal-enerġija. Nemmen ukoll li hemm bżonn nedukaw iktar lin-nies fl-użu tal-enerġija biex ma naħluż. L-edukazzjoni għandha tibda wkoll minn stadji qabel. Irridu naraw li t-tfal tagħna nkunu qegħdin nedukawhom ukoll fl-użu tal-enerġija. Huwa importanti li minn età żgħira nibdew naraw kif innaqsu l-użu tagħna u biex bekk inkomplu inniżlu l-użu u d-dipendenza tagħna fl-enerġija. Dan jinkludi wkoll fl-użu tagħna fejn jidħol l-ilma. Huwa fatt li biex tipproduċi l-ilma għandek bżonn ħafna enerġija u għalhekk jekk aħna nikkontrollaw l-użu tagħna tal-ilma nkunu qegħdin nifrankaw iktar il-qudiem fejn tidħol l-enerġija. Tista' tarrafna dwar ir-rakkomandazzjonijiet li hemm direttament immirati lejn l-industrija tal-kostruzzjoni? Xi wħud mill-miżuri li aħna adottajna huma miżuri prattiċi li forsi mhux kulħadd ikun qed jadottahom, jiġifieri rajna huwa pereżempju li inti tagħmel ċertu shading u warnings fl-aperturi tiegħek pereżempju li dak ovvjament ħajnaqqaslek mill-ammont ta' sħana li inti tidħollok ġol-binja tiegħek, li inti tara fejn tagħmilhom dawk ix-shading mechanisms, jiġifieri jekk hux fin-nord fasad, fis-south fasad, dik tagħmilek differenza kbira. Il-kobor tal-aperturi tiegħek fuq il-nord fasad, fuq is-south fasad tagħmilek differenza wkoll skont ix-xemx inti kif tkun qiegħda tiġi trasmessa ġol-binja tiegħek. Miżuri oħra huwa li inti tadotta landscaping li jgħidulu tip ta' landscaping li huwa sharescaping li huwa tip ta' landscaping li huwa iktar adottat għall-klima tiegħek biex inti tkun qed tikkonsma aktar ilma u aktar ultimately enerġija f'pompi biex inti tagħti l-ilma tiegħek biex inti ovvjament jitkabbar użhom livell tajjeb tal-landscaping madwar il-binja tiegħek. F'dak kollu ovvjament ikun ukoll qed inaqqaslek ir-riskju ta' flooding ġol-proprjetà tiegħek. Affarijiet oħra li ovvjament tajna tips oħra li aħna gwidajna lin-nies ovvjament biex ikunu jistgħu jadottaw biex meta tkun qed taħseb għall-binja tiegħek, pereżempju, tagħti preferenza għal green transportation or green mobility systems li pereżempju xi ħadd li jkun ġejb electric vehicle, hemm tara li għandek charging points li ovvjament tista' tiċċarġa l-karozza biex inti ovvjament dik l-electric vehicle tkun tista' tagħti servizz lill-impjegati tiegħek biex ikunu jistgħu jadottaw di tranzizzjoni, li inti għandek bicycle racks fil-car parks
system tiegħek fil-car park space tiegħek biex inti tinkoraġġixxi aktar din it-tip ta' green mobility. Dawn huma tips li forsi mhux kollha kemm huma huma neċessarjament ħajżidulek, ħajżidu d-developer il-kost eżistenti inizjalju. Iżda ħajkun hemm miżuri lieħe li nixxi l-kost tad-developer ħajżdied bihom. Iżda l-anaħħari huwa li inti l-operat tad-developer jew inkella tal-persuna tat-tenant li ħajkun fil-binja b'mod holistiku fuq il-life cycle tal-binja ħajonqos. Jiġifieri x'tista' tagħmel issa biex inti tnaqqas l-użu tal-operat tiegħek biex ovvjament dejjem aktar tkun aktar effiċjenti fl-użu tal-enerġija li inti dak li jkun ikun qiegħed jutilizza f'dik il-binja tiegħu. L-assoċjazzjoni ilkom tippruvaw taħdmu iktar favur enerġija rinnovabbli u soluzzjonijiet oħra, però x'ista jsir aħjar? Tibda minn affarijiet sempliċi bħal air conditioner m'għandux għalfejn tħallih 16 degrees bi 22 degrees, pereżempju hija biżejjed. Jew biex issaħħan m'għandekx għalfejn tagħmilha temperatura sħuna ħafna, tista' tħalliha temperatura ta' 22 degrees li jkollok sħana biżejjed. Inizjattivi oħrajn fejn għandek dwal li jkun mixawl għal xejn ħallu il-negozji fejn jkollok ħafna dawl illi qed jaħli mingħajr ma jkun hemm l-użu tagħha, ma ninsewx illi din l-enerġija kollha qiegħda tiġi mejjuna mill-gvern. Allura aħna rridu napprezzaw illi din l-għajnuna billi noqogħdu attenti illi ma nikkonsmawx enerġija fil-vojt. Oġġett ieħor nistgħu nduru wkoll bħala businesses ċertu makkinarji li huwa qodma li qegħdin jaħlu ħafna enerġija li fil-verità qed tiswa lilkom ukoll. Jiġifieri din mhijiex ġast mela biex naqsu l-għajnuna tal-gvern, imma fl-istess ħin li inti bħala business jaqbillek illi ddur dawra man-negozju tiegħek biex tara kif tifranka id-dawl, mela jekk nifrankaw id-dawl, qegħdin ngħin innaqsu l-għajnuna tal-gvern, fl-istess ħin inti wkoll qed tifranka l-ispejjeż tal-kontijiet. U nibżaw għall-ambjent, l-għan finali huwa li nibżaw għall-ambjent, illi naqsu CO2 emissions, illi ma jkollniex għalfejn nipproduċu daqshekk dawl. Allura din hija sitwazzjoni fejn illi inti iddur man-negozju tiegħek, tara kif tista' tifranka, titfil ċertu dwal, iddur mal-mekkanarju, narġa' nirrepeti, jaqbillek illi tagħmilha din. Jiġifieri din mhijiex xi ħaġa li qed tagħmilha ħadd ieħor, jaqbillek għall-biżniss tiegħek, tista' tifranka ħafna flus u nkunu kapaċi li l-gvern fl-aħħar mill-aħħar il-flus għall-gvern l-għajnuna li qed jagħti li huma flus ta' kull wieħed waħda minna ninaqsulu din l-ispiża. Aħna nebnu li għandek tista' tqabbad inġinier li jista' jagħmillek daqsxejn audit ma jiswix ħafna flus li jidurlek mal-biżniss u jsiblek pereżempju għandek ukoll pereżempju ċertu bozzozz. Għandek ċertu bozzozz li jaħlu iktar dawl. Insomma, iddu dawra u tara fejn tista' tifranka kemm hemm bżonn. F'dawn l-aħħar snin daħlu ħafna inċentivi biex wieħed ikun jista' jagħmel użu aħjar fejn tidħol l-enerġija. Dan jinkludi wkoll min jinvesti f'sistemi fotovoltaiċi, użu ta' solar water heaters u affarijiet oħra biex wieħed inaqqas il-konsum tal-enerġija u juża riżorsi alternattivi għall-produzzjoni tal-enerġija tiegħu. Daw kienu inċentivi tajbin li matul iż-żmien ħafna konsumaturi investew il-flus tagħhom biex jaraw kif inaqsu il-kontijiet tagħhom. U għafat li hemm bżonn li nkomplu nsaħħu dawn l-inċentivi fejn ukoll jitlu developers u fejn ukoll jitlu konsumaturi differenti. Per eżempju, developers għandna naraw kif ninċentivawhom biex il-binijiet li qegħdin itellgħu issa jkunu energy friendly u mhux nistennew sakemm jitlu n-nies fl-appartamenti u fil-binijiet il-ġodda biex jaraw huma kif ħajkunu energy efficient. Għandna bżonn inċentivaw id-developers biex dawn mill-bidunet
jiddiżinjaw il-binjiet tagħhom li huma effiċenti. Irridu naraw ukoll kif li mhux neqgħu biss il-konsumatur kemm iġib dak li ngħidulu il-kont zero, iżda nedukawhom u naraw intuhom inċentivi li jekk il-kontijiet tagħhom jew l-użu tagħhom ikun inqas minn dak li jipproduċu, intuhom iktar inċentivi biex il-kontijiet mhux ngħidu ġibnihom zero, iżda jibdew dak li ngħidu jaqalgħu u jiddaħlu l-flus minnu. Jeżistu biżejjed inċentivi mirati lejn dan is-settur u kif jistgħu jiġu indirizzati l-intoppi eżistenti? Meta niġu biex naraw dawn l-inċentivi li qegħdin joħorġu minn żmien għal ieħor, wieħed irid jara wkoll li jkunu aċċessibbli għal kulħadd. U dan ifisser li meta xi ħadd japplika jew xi ħadd imur biex jagħmel użu minn dawn l-inċentivi ma jkunux miżmun lura minħabba l-burokrazija żejda li teżisti f'dawn l-inċentivi. Rridu naraw li kull meta jkun hemm applikazzjoni, jkun hemm xi ħadd imur biex jagħmel żvilupp ġdid jew investiment ġdid, il-proċess ma jdumx u b'hekk wieħed ma jaqtax qalbu u għara li dawn l-investimenti jkunu parti integrali mill-investiment ikbar tagħhom. Ġifieri jekk niġu biex nagħmlu binja ġdida, jew niġu biex nagħmlu xi fabrika ġdida jew xi ħanut ġdid, irid naraw li l-inċentivi u l-iskemi ma jżommukx lura milli tapplika biex tagħmel użu minn dawn l-inċentivi u l-iskemi li huma available, iżda li kultant iżommu lura milli tapplika minħabba l-burokrazija żejda li teżisti f'dawn l-iskemi. Kif jistgħu jagħtu sehem tagħhom il-membri tagħkom? Jiena ġenerali ripeti, ninkoraġġixxi lill-membri tagħna, ninkoraġġixxi wkoll lil kull negozjant illi jagħmel dan l-exercise, mhuwiex exercise komplikat, exercise illi tista' tagħmlu inti waħdek ukoll imma jitqabad inġinier li jkun tajnuna kbira għax fl-aħħar mill-aħħar illi jkun jifhem naqra jifhem naqra u jkun audit, ngħidulu audit. Li fil-verità kull mu iddur dawra mal-biznis tiegħek li tifranka ħafna flus. Aħna ninkoraġġukom nibqgħu nemmnu wkoll illi hemm bżonn ukoll din hija xi ħaġa short term. Imma mbagħad hemm bżonn affarijiet oħra li huma long term. Ir-rakkomandazzjonijiet huma maqsumin bejn short, long u medium term actions. Ix-short term huma dawk li jistgħu jsiru b'mod faċli, iżda mbagħad hemm dawk fit-tul li jirrikjedu proġetti investimenti biex isiru b'mod tajjeb. X'tajtilna dwar dan? Long term jiġifieri jsir investimenti akbar. Fil-proprjetà tagħna aħna din nemmnu wkoll illi hemm bżonn illi nibnu l-bini tagħna iktar energy efficient, jiġifieri li jikkonsma inqas dawl. Aħna l-gvern ipproponini nilu ċertu inizjattivi fosthom illi min jibni proprjetà iktar energy efficient, jiġifieri il-binja ma tużax iqdas hekk dawl, għandu jiġi mejjun billi meta jbih il-proprjetà iħallas inqas final withholding tax u wkoll min jixtri il-proprjetà iħallas inqas stamp duty. U oġġett ieħor, għandna bżonn kampanja edukattiva. Nemnu il-nies illi wans jifmu x'inhu l-vantaġġ ta' meta tagħti franka l-enerġija, nifmu li n-nies għandhom bżonn jiġu spjegati għalfejn għandek bżonn bini pereżempju energy saving apertures, aperturi illi jkunu double glaze pereżempju, imanka l-apertura tkun thermal insulation. Għandna nemmnu wkoll li ċertu equipment bħal fridges, heaters illi jkunu l-iktar jaħdmu mod l-iktar effiċenti. Inti tiskanta li fridge u heater u dat tip ta' mekkinarju antik kemm jaħli enerġija fil-vojt. Jiġifieri inti fil-verità qed tħallas kont aktar milli suppost. Fl-istess ħin il-gvern ikollu bżonn joħroġ iktar għajnuna u qed tagħmel ħsara l-ambjent. Jiġifieri kont tagħmel xi ħaġa għal ġid tiegħek
għal-ġitt tal-negozju, għal-ġitt tal-ekonomija Maltija u għal-ġitt tal-ambjent. Naġġenajt li hemm bżonn ukoll inizjattivi u ħsieb long term kif nistgħu nifrankaw l-enerġija billi nagħmlu pereżempju insulation fil-proprjetà li l-proprjetà tkun inżulata, il-faċċata, l-appoġġi fejn jkun speċjalment postijiet li taqla ħafna xemx il-proprjetà, hemmhekk inti jekk tkun inżulata, mela inti għandek bżonn inqas enerġija għall-konsum tiegħek ta' kuljum u fl-aħħar mill-aħħar tifranka il-kontijiet. F'din il-kampanja l-Gvern qed jagħmel diversi rakkomandazzjonijiet lill-industrija, però issa x'qed tistennew minn dawn l-stakeholders u l-membri rispettivi tagħhom. Xi ħaġa li ovvjament issa nixtiequ naraw hija naħta l-Gvern, il-Gvern ovvjament qiegħed jagħti għajnuniet kemm jiflaħ bħalissa ġifri waħda mill-iktar pajjiżi li qed nirċievu għajnuniet, qed joħroġ b'kampanji biex ovvjament joħloq din il-kuxjenza fl-industriji tagħna. Iżda issa l-industrija x'lesta tagħmel biex ovvjament nimxu qid f'qid ħalli dak li ħanifrankaw issa ovvjament ikunu nistgħu ninvestuh għadha pitada, ġifieri li nixtiequ naraw ovvjament issa kif ħajreaġixxi s-suq u x'tip ta' savings ħanibdew naraw. Ġifieri permezz ta' din il-kampanja ħanoħolqu kuxjenza lin-nies hemm barra biex ovvjament jibdew jaddottaw dawn it-tip ta' miżuri, ħajkunu miżuri li verament ħajkunu qed jirriżultaw f'energy efficiency. Ġifieri xi ħaġa li issa nixtiequ narawha wkoll min-naħa tal-industrija u li ħanagħmlu fiż-żmien li ġej, ġifieri fiż-żmien ta' tliet xhur, sitt xhur li ġejjin ħankunu qegħdin nibqgħu naħdmu mal-industriji li identifikajna biex naraw x'ħajkun ir-riżultat u kif nistgħu skont id-domanda li aħna nkunu rċivejna kif nistgħu nkomplu nassistu minnaħa governattiv biex verament naraw din il-bidla isseħħ u seħħ b'mod imminenti u ovvjament fix-xhur li ġejjin.